F'xandira speċjali fuq TVM il-Public Broadcasting Services żvelat l-identità l-ġdida tal-Malta Eurovision Song Contest u t-tagline Together for Music marbuta ma' dan il-festival. Tul ix-xandira mexxejja mill-preżentaturi tal-Magic Daniel u Alenja tħabbar flima waħda miż-żewġ semifinali tal-4 u 6 ta' frar se jkantaw l-24 semifinalist. Fiċ-ċentru tal-fir il-konvenzjonijiet ftaqali fl-MFCC ġie żvelat ukoll id-disin tal-palk li fuq se jittella dan il-festival prestiġjuż. Palk li se jagħti opportunità mill-aqwa lill-24 semifinalist biex jinterpretaw il-kanzunetta tagħhom. Il-palk mistenni joffri spettaklu fih innifsu b'sistema ta' dwal u disin mill-aktar modern. Iżda xi ħaġa li żgur se tinżel għasel mad-dilettanti kollha tal-Eurovision hija l-opportunità li jisimgħu l-kanzunetti kollha li se jieħdu sehem fiż-żewġ semifinali. Fil-fatt, il-kantanti kollha ħejjew video mużikali tal-kanzunetta tagħhom bil-lirika u huma disponibbli fuq iċ-channel ta' TVM fuq YouTube. Ovvjament qegħdin noqorbu lejn il-Malta Eurovision Song Contest. Eżatt, u fil-fatt tant qed noqorbu li intom se tkunu żewġ persuni li kuljum se tkunu tħalluna updated, se tkun qed jiġri eżatti? Mela, il-programm Together for Music kuljum wara l-aħbarijiet fejn se nkunu qegħdin naħseb najjew il-kantanti kollha. Behind the scenes tal-kantanti, per eżempju, jekk jagħmlu rehearsal ħammorru narawhom, jekk forsi jmorru jippruvaw il-ħwejjeġ ħammorru magħhom, il-Malti xi ħajra wiċċu ħajjeħdu qatt tal-kantanti. Fuq kollox, l-identità l-ġdida li ngħata lil Malta Eurovision Song Contest tirrappreżenta t-talent, il-kreattività u l-ħolma ta' kull min se jkollu l-opportunità li jitla fuq il-palk majestus li se jistennihom fl-MFCC b'udjenza li mistennija tkompli tagħti il-ħajja lil dan il-festival. Festival li jista' jwettaq il-ħolma ta' dak il-kantant, kantanta jew grupp biex jirrappreżenta lil Malta fil-Eurovision Song Contest 2025 li se jittella fl-Iżvizzera fi 17 ta' Mejju li ġej. L-ordini li fija se jkantaw il-kantanti tinsab fuq is-sit elettroniku tagħna tvmnews.mt. Iż-żewġ serati tas-semifinali se jixxandru fl-4 u 6 ta' frar li ġej. Il-finali jittella s-sibt 8 ta' frar u tixxandar b'mod dirett fuq TVM.